Fil-klassijiet kontemporanji spiss isir użu mit-teknoloġija, minn preżentazzjonijiet sa logħob fuq il-bords interattivi. Dawn l-għajnuniet diġitali jagħtu aktar kulur lit-tagħlim, iżommu l-attenzjoni tal-istudenti u jgħinuhom jiftakru aħjar il-materjal li jkunu tagħlmu fil-klassi. Aħna dejjem nassumu li it-teknoloġija huma tfal quddiem il-kompjuter. It-teknoloġija llum mixja biex it-tfal noħorġuhom il-barra mill-kompjuter. It-tfal noħorġuhom il-barra minn ġo kamra u t-tagħlim jista' jsir kollhom kien. Din il-portabilità tal-mezzi, grazzi għal mezzi wkoll li għandna illum bħal huma t-tablets, it-tfal jistgħu jitgħallmu hawnhekk. U hawnhekk it-tfal jistgħu jaraw, jaħdu gost, japprezzaw sbuħija, japprezzaw anke il-kampanja Maltija qed jiltaqgħu fil-post. U waqt li qed jagħmlu dan, jistgħu anke ifittxu fuq il-post, jistgħu anke jieħdu ritratti, jistgħu jiktbu fuq dak li qed jaraw, itellgħu xogħlijiet tagħhom. Dan huwa wieħed mill-vantaġġi. Dawn il-modalitajiet differenti li wieħed jisma' qed jara huma modi kif anke wieħed jitgħallem il-lingwa b'mod tajjeb. Fil-klassi wieħed isib anke il-bord interattiv fost oħrajn, qed jitlu anke l-internet biex anke it-tfal jistgħu anke jikkomunikaw u anke jilqu anke siti oħrajn differenti u dan qed joffri anke diversi spazji bil-modi differenti. It-teknoloġija tista' toffri tiffaċilita kemm lill-għalliema biex jilqu l-objettivi tagħhom b'mod aktar aħjar jew differenti u anke jew li qabel ma kienx possibbli jew li kien diffiċli. U anke l-tfal biex ifittxu informazzjoni illi forsi kien diffiċli aktar qabel. Ġieli konna ngħidu fi żmien x'kotba jibdew jeżistu għall-età tal-adolescenti. U llum għall-grazzi Alla għandna ħafna kotba għall-adolescenti. U hekk qed jiġri fit-teknoloġija, ġifieri f'dawk li jissejħu bħala apps illi huma bil-lingwa Maltija. Għandna bħal l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu illi qed taħdem qatih biex anke toħroġ riżorsi bil-Malti. Id-Direttorat tal-Litteriżmu Diġitali li anke beda anke b'daw in-numru ta' attivitajiet u anke kompla b'riżorsi anke affarijiet oħrajn anke bil-Malti. Ġifieri għandna diversi biex ma nsemmix ukoll kumpaniji Maltin. Kumpaniji Maltin ġifieri li qed joħolqu dawn is-software li huwa bil-Malti. Pereżempju għall-età żgħira nsibu il-kotba bħal apps bħal naqra pereżempju li sa minn etajiet żgħar anke tfal jistgħu jaraw il-lingwa anke Maltija. Mbagħad hemm ukoll kotba maħruġin anke mill-Aġenzija tal-Litteriżmu, Nazzjonali tal-Litteriżmu, bħal huma pereżempju senduq, il-kotba senduq li anke bdew jinqalbu b'mod anke diġitali. X'inhi d-differenza? Daw qed jikkumplementaw il-ktieb. Għax permezz ta' dawn il-kotba diġitali wieħed anke jsib jista' jara, jisma' hemm xi animazzjonijiet ħelwin li tfal se jgustaw. Ġifieri ma tantx inħobb insemmiha jiena, imma l-motivazzjoni fit-tagħlim hija kruċjali. Ġifieri li wieħed jieħu gost fiha nfisha għandha u hemm diversi riċerka li turi dan il-vantaġġi anke tagħha. Ġifieri hemm perswas li dak huwa l-iskop li anke permezz ta' dawn it-teknoloġija it-tfal imbagħad se jwasslu għall-qari. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.